It-temperatura għal-jiem tal-miliet mistennija tkun 4 gradi Celsius aktar baxxa mill-medja għal dan iż-żmien tas-sena meta meħuda fuq 30 sena. Minkejja dan, skont it-bassir tal-Uffiċċju Meteoroloġiku għal-weekend tal-miliet, b'kuntrast ma' dawn l-aħħar ġranet juri li mhix se tagħmel xita. Huwa mistenni li s-sibt u l-ħadd ikunu karatterizzati minn riħ ħafif għal moderat minn majistral it-tramuntana li jdur mill-Grigal is-sibt u jsir ħafif mit-tramuntana l-ħadd. Minnaħa l-oħra għal-jum il-miliet u għambassar riħ moderat mill-majistral. Kollox jindika l-sibt, il-ħadd u t-tnejn se jkunu xemxin u mhix se tagħmel xita. Minkejja dan mistennija l-kesħa kif il-mewġa ta' temp frisk li laqat l-Gżejjer Maltin dan l-aħħar se tkompli tippersisti. Dawk li se jkunu qed iduru għall-aħħar regali jew jiċċelebraw f'attivitajiet festivi li se jsiru fil-miftuħ għandhom jitkebbu sew peress li l-ogħla temperatura se tkun madwar 17 grad Celsius, iżda se tinżel sa 7 gradi Celsius nhar is-Sibt 23 ta' Diċembru.